Julian Fenek għandu 11 sena u jattendi l-iskola primarja Annibale Preka f'Ħallija u huwa r-rebbieħ tal-Premju Papa Ġwanni 23 għat-Tjubija 2025. Ma' TVM News, iċkejken Julian qal li kienet sorpriża kbira li li rebaħ dan il-premju. Irrakkontalna kif meta ċempel is-Sur Mast kien qed jiekol mal-ġenituri tiegħu illi ferħu ħafna bl-aħbar. Xieli blajnuna dal-ġenituri u kol blajnuna dal-scouts, kont sorpriż u ma kontx naf li dil-ħaġa kienet teżisti u ħadd ħafna pjaċir li rbaħt dal-premju. L-allima ta' Julian, Joan Gauci, ila talmu biss sena u fil-fema tagħha qiegħed fin-natural tiegħu li jgħin lil kulħadd kif jista' u ddeskrivitu bħala tifel eżemplari. Ta' spiss kien jgħin lil baranin, pereżempju, jittraduċi xi ħaġa li tkun qed tingħad bil-Malti biex jinkludi lil kulħadd u jieħu pjaċir bħalma kien qed jieħu pjaċir miegħu. Il-kap tal-iskola, Lawrence Darmanin, qal li Julian huwa ta' ispirazzjoni kemm għat-tfal kif ukoll għall-kbar. Ja anka pereżempju ġieli jagħmlu xi activities fil-klassi u b'mod proattiv ġieli jġib affarijiet żejda mid-dar ħalli jekk hemm xi tfal oħrajn forsi jew insew jew xi raġuni jew oħra ma setgħux iġibu l-affarijiet, mela kulħadd ħajkun jista' jgħinhom għax ġab l-affarijiet żejda u kulħadd ikun jista' jieħu sehem. Is-Sur Darmanin qal li l-premju jirrikonoxxi wkoll l-isforzi li qed isiru mill-iskola biex tiġi rikonoxxuta u premjata l-imġiba pożittiva fit-tfal. Kompla jgħid li dan ukoll jikkumplementa l-Istrateġija Nazzjonali tal-Edukazzjoni fuq it-tielet pilastru li jipprioritizza kultura inklusiva.